Raġel li ħebb għall-Uffiċjal tal-Pulizija fil-Qorti aktar kmieni din il-ġimgħa qed jgħid li irreaġixxa b'dan il-mod għaliex ma ngħatax it-trattament li kellu bżonn. L-akkużat kien tressa l-qorti brabta ma' vjolenza domestika u sa mill-ħin tal-arrest kien qed jinsisti li m'għamel xejn ħażin u ma rridx imur il-ħabs. Meta tressa l-qorti t-tnejn huwa akkuża lil missieru li huwa bla qalb għaliex ried li jibnu jingħata l-għajnuna li kellu bżonn. Quddiem il-Maġistrat ġew mifsud intqal li r-raġel ħebb għall-Ispettur wara li ma ngħatax il-ħelsien mill-arrest. Fil-qorti llum l-Ispettur Borċ jrid ukoll benġil li għadhom jidhru fuq ida. Iżda missier l-akkużat allega li l-aggressjoni bdiet fil-fatt mill-Ispettur Borċ, hekk kif il-missier qal li din qabdet lill-ibnu minn għonqu u ħabtitu mal-ħajt. Prosekuzzjoni oġġezzjonat bil-kbir għal din l-allegazzjoni. Il-Maġistrat mifsud jgħid li se jsegwi filmati mill-awla qabel ma jasal konklużjoni. Hawnhekk żied jgħid li persuna tkun taħt l-influenza ta' xi sustanza mhux skuża valida f'dan il-każ. Id-difiża rritaljat qalet li l-akkużat mhux kriminali iżda marid. Bil-qorti twieġeb li l-aggressur m'għandux għax jitqies bħala l-vittma. Il-qorti se tagħti deċiżjoni dwar dan il-każ nhar it-Tnejn li ġej.